Minkejja li diversi attivitajiet tal-massals minn il-karnival ta' din is-sena tħassru, ninsabu ferm inkwetati għaliex kollox qiegħed jindika li diversi persuni xorta waħda qed iħejju sabiex jiltaqgħu għaċ-ċelebrazzjonijiet minkejja l-appelli persistenti tal-awtoritajiet tas-saħħa. Hekk sostniet il-UPE Voice of the Workers fejn qalet illi tmiem il-ġimgħa ta' 12 ta' frar qed jindika li ser ikun perjodu ieħor fejn konsekwenza tiegħu sfortunatament ser ikollna żieda qawwija ta' każi ġodda ta' COVID-19 jekk il-Gvern ma jeħux miżuri serji u rigorużi sabiex jippreveni dan milli jseħħ. Il-UPE saħqet li hemm evidenza li diversi persuni qed jippjanaw li jmorru għawdex matul tmiem il-ġimgħa tal-Karnival b'numru kbir ta' farmhouses diġà jinsabu ibbukkjati. L-Union sostniet li din ma hija xejn ħlif konferma li bosta persuni xorta waħda ser ikunu qed jitħaltu flimkien matul dawn il-jiem bħalma għamlu tul il-festi tal-miliet. Na fil-waqt li l-UPE tinsab imħasba wkoll rigward il-festi tal-Għid b'dawn il-btajjel jaslu ftit wara l-pawża skolastika tal-Karnival u anke hemmhekk komplet l-Union kollox qed jindika li l-pubbliku diġà qed iħejji għalihom minkejja l-appelli kontinwi tal-esperti mediċi u l-awtoritajiet tas-saħħa. Għaldaqstant l-UPE appellat lill-Gvern sabiex ikun aktar viġilanti u jieħu kull miżura ta' prevenzjoni neċessarji bil-għan illi tiġi evitata żieda sostanzjali oħra fil-każi. L-Union saħqet illi bin-numri ġodda ta' kuljum qrib il-200 u ċar illi ir-restrizzjonijiet li hawn bħalissa mhumiex biżejjed.